Fl-aħħar tas-sena li għaddiet Malta kienet it-tielet l-aħjar pajjiż fl-Unjoni Ewropea fl-implementazzjoni tar-regoli Ewropej li għandhom x'jaqsmu mas-suq waħdieni. Bħala medja Malta damet kważi 7 xhur biex timplementa d-direttivi Ewropej waqt li l-medja fl-Unjoni Ewropea hija ta' kważi 9 xhur. Skont il-klassifika tas-suq intern tal-Unjoni Ewropea, magħrufa bħala Internal Market Scoreboard, Malta implementat b'mod tajjeb u effiċjenti id-direttivi dwar is-suq intern ferm aħjar mill-bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. F'din il-klassifika joħroġ ukoll Malta għandha 8 każi pendenti biss relatati mar-regoli tas-suq intern, waqt li l-medja fl-Unjoni Ewropea hija ta' 24 każ. Dan ifisser li Malta għandha t-tielet l-aqwa pożizzjoni fost il-pajjiżi Ewropej. Min-naħa l-oħra Spanja bi 53 każ, il-Ġermanja b'46 każ u l-Italja kellhom l-ogħla numru ta' każijiet pendenti. L-Unjoni Ewropea innotat li għal 5 darba konsekuttiva Malta kisbet punteġġ perfett u kien ħaqqa li tissemma b'mod speċjali għal mod kif qed taqleb u tapplika id-direttivi Ewropej. Dwar is-sistema ta' informazzjoni tas-suq intern ir-rapport jgħid li Malta tejbet il-prestazzjoni tagħha u issa għandha prestazzjoni tajba ħafna. Dan fid-dawl tal-fatt li l-5 indikaturi kollha juru titjib sinifikanti mqabbel mal-2016 u issa jinsab il-bost tal-fuq mill-medja Ewropea. Darbtejn fis-sena l-Kummissjoni Ewropea tanalizza jekk l-Istati membri hux qegħdin jimplementaw id-direttivi li jsaħħu s-suq waħdieni li huwa l-proġett ewlieni tal-Unjoni Ewropea li permezz tiegħu il-prodotti, is-servizzi, il-kapital u n-nies jistgħu jiċċaqalqu bla xkiel bejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.